Mela kif qal l-isqof hekk ix-xewqa tagħna llejla propju li inwasslu l-kelma sabiħa li għandna kemm bħala bnedmin kif ukoll bħala insara. U propju għalhekk li magħkom hekk għażilt dan it-tajtil għal dal-mumenti tagħna flimkien qalb ta' Samaritan. Hekk il-figura tas-Samaritan it-tajjeb mhijiex biss figura li tagħmel sens għal min jemmen falla ta' Sidna Ġesu Kristu, imma tagħmel sens għal kull bniedem li jixtieq ikollu qalb ta' bniedem, qalb umana. U li nixtieq ukoll huwa sabiex nitkellmu f'dan il-mument nimmaġinaw esperjenza tagħna personali. Immaġinaw meta kontu qrib jew tinsabu bħalissa wkoll qrib xi persuna għażiża b'marda terminali jew li qiegħda fl-aħħar mumenti ta' ħajjitha. Nixtieq propju nagħmlu ftit sekondi biex ikollna qudiemna stampa ta' din il-persuna. Biex imbagħad nirriflettu anki aħna u nżommu quddiem għajnejna l-istampa ta' persuna għażiża li aħna stess qed nakkumpanjaw jew akkumpanjajnija. Ħanidħlu hemmhekk qrib din il-persuna. U nixtieq li propju nisimgħu qisu tliet vuċijiet. Jisna ħanamlu niftħu l-volume u nerġgħu nagħlquh. L-ewwel sound ħajoħroġ propju mill-white paper. Din ħafna fil-qosor għax diġà naħseb smajtu ħafna dwarha x'inhi tipproponi il-white paper. Il-white paper qiegħda tipproponi li b'rispett lill-awtonomija u d-dinjità personali tagħti qafas legali fejn persuna taħt ċertu kundizzjonijiet tista' taċċedi għal possibilità li hi stess tagħmel l-eutanasja, li jittemm ħajjitha. Hemm diversi safeguards li qegħdin hemm sabiex jevitaw l-abbuż. Tkollu xi ħadd 18-il sena u aktar, ikollu marda terminali, tkun ċertifikata li din il-marda terminali il-persuna marida baqala possibilità ta' ħajja ta' mhux aktar minn 6 xhur, ma jrid ikollu l-ebda pressjoni biex jagħmel l-eutanasja. Hemm ukoll bordijiet mediċi u regolatorji biex jaċċertaw li l-każ japplika. Ma rridx ikun hemm diżabilità jew xi disturb mentali jew inkella xi affarijiet li lill-persuna jxekkluha milli tesprimi ruħha liberament. U anki il-mediċina hekk imsejħa li tingħata jew fid-dar privata jew ġewwa sptar tal-gvern taħt anki l-osservazzjoni medika, taħt il-preżenza wkoll ta' xi tabib. U dan huwa fil-qosor ħafna dak li tgħid il-white paper, filwaqt li semmi wkoll id-dritt tal-oġġezzjoni tal-kuxjenza tat-tabib li għandu diffikultà fil-kuxjenza li jagħmel dal-lat li jista' ma jagħmlux hu. Fl-istess ħin tgħid li t-tabib irid jirreferi l-persuna għand tabib ieħor li jkun jaf li jagħmel din il-proċedura. Ħanifqu hemmhekk. Dan huwa dak li tgħid il-white paper fil-qosor, imbagħad wieħed jista' aktar jinforma ruħu. Nagħlqu ftit dan il-volume u issa niftħu ieħor. Il-persuna b'marda terminali jew aħjar anke il-persuna marida li tinsab fl-aħħar u xekk ta' ħajjitha. Qisu niftħu ftit dan il-volume ħalli ma'kom naqsam xi għajtiet
ta' din il-persuna u nirriflettu ftit fuqhom. L-ewwel waħda hija din. Ħajti tiegħi nagħmel bija li rrid. Tista' tkun għajta. Fl-aħħar mill-aħħar inti x'tindaħalli biex jiena li ninsab f'sitwazzjoni tqila, diffiċli, inti stess tgħidli x'ma nistax nagħmel. Li hemm possibilità li jiena immut b'dinjità kif nixtieq jien, kif jagħmel sens għalija u inti lili ma tħallinix. Infatti kif għedna, il-white paper tisħaq ħafna fuq din l-awtonomija. Awtonomija jfisser il-bniedem rajħ fidejh. Jagħmel hu. Iżda l-idea li għandna ftit tal-bniedem hawnhekk hija l-idea tal-bniedem waħdu. Waħdu f'liema sens. L-ewwel nett knaraw ftit din l-istampa min jista' jara. Din hija stampa hekk meħuda mill-kuntest tal-Italja. Isu din l-istampa li hija favur l-eutanasja turi dan ir-raġel li jixtieq jinħal mill-ispag ta' min qiegħed jilgħab bil-ħajja tiegħu. U jisu hemm din l-idea li l-bniedem m'għandux ikun pupazz ta' soċjetà li ixxekklu milli jkun free. U allura hawnhekk l-eutanasja tiġi ppreżentata bħala xi ħadd li bl-imqas qiegħed jaqta' l-ispag biex ikun free, biex jagħmel li jrid. Il-bniedem waħdu f'liema sens, waħdu biex jistma' lilu nnifsu. Jifieri il-bniedem jagħti hu valur lill-ħajja tiegħu kemm tiswa u kemm ma tiswix. Infatti donnu l-idea li qegħdin niddiskutu wkoll hija imma l-ħajja dejjem għandha valur? Iva jew le? Il-ħajja għandha valur biss meta jiena b'saħħti, meta jiena kuntent skont dak li f'moħħi jagħmilni kuntent, li għandi karriera, li m'għandix inkwiet, li għandi biżżejjed ġid, li għandi l-min iħobbni. Jew inkellem affarijiet li inaqsu mill-valur tal-ħajja, tant li tgħid li aħjar ma tibqax tgħix milli tibqa' tgħix. U l-bniedem irid jiddeċidi hu jekk ħajtu għandix valur jew le. Tal-inqas din hija l-idea, imma jekk il-ħajja tiġi meqjusa hekk, tiġi meqjusa bħala xi ħaġa li wieħed jista' jinnegozja, hija disposable. Jifieri jiena nuża u biex ngħidlek meta inħoss li hemm raġunijiet għalfejn m'għandix għalfejn inkompli ngħix, jiena din il-ħajja nista' narmija, jew aħjar nista' noqtol lili nnifsi taħt ċertu kundizzjonijiet li s-soċjetà tgħid li huma biżżejjed biex jien nagħmel hekk. Bħalissa lill-white paper hemm dik l-idea li jekk għandek marda terminali, jekk baqalek mhux aktar minn 6 xhur ħajja, jekk m'għandekx u xek problemi ta' saħħa mentali, so on and so forth, dawk li semmejna bħala safeguards, iva, soċjetà tirrikonoxxi li inti tista' tgħid li l-ħajja tiegħek ma baqalix valur. U tiddeċidi inti l-ħajja tiegħek għandix valur jew le. Imma il-valur tal-ħajja, id-dinjità tal-ħajja, qegħdin fil-bniedem, x'jiġifieri dal-valur ma jiddependix minn dak li jinbidel, kemm għandi żmien jew le, kemm għandi saħħa jew le, kemm għandi u xek diżabilità jew le, kemm għandi problemi jew le, imma il-ħajja dejjem għandha valur. U dak li qalilna l-isqof li dan mhuwiex xi ħaġa tal-Vanġelu. Il-Vanġelu jibqa' jdawwalna, imma hija kwistjoni li nirriflettu ftit. Il-valur tal-ħajja. Il-ħajja dejjem għandha valur. Ovvjament,
li l-ħajja tista' tingħax b'kundizzjonijiet aħjar u għandna naħdmu għal kundizzjonijiet aħjar kif sejrin naraw. Imma il-valur tal-ħajja hija dejjem hemm. U dak ma jiddependix mill-istaġuni, la ta' ħajtek u laqqas tas-soċjetà, x'anke l-soċjetà llum tista' tgħidlek li dawn huma il-conditions biex tgħid li ħajtek m'għandix valur, għadha bidada tista' tiddeċiedi s-soċjetà kondizzjonijiet oħrajn għalfejn il-ħajja tiegħek m'għandix valur. Il-bniedem jinsab ukoll waħdu qisu biex jiddeċidi hu x'ħajamel, l-awtonomija. Imma l-idea li għandna ta' awtonomija hawnhekk hija awtonomija assoluta. Il-kelma assoluta tfisser absolutus, maħlul minn kulħadd. U nistgħu nifhmu ftit kif din l-awtonomija assoluta qisu li hi xi ħaġa xi dritt li huwa fuq id-drittijiet kollha l-oħra ma tirreflettix dak li l-bniedem hu. Għaliex aħna ngħidu bl-Ingliż no man is an island. Ħadd huwa maqtuħ minn kulħadd. Għax il-ħajja tiegħi fl-aħħar mill-aħħar hija ħajja wkoll li taffettwa u hija marbuta ma' tal-oħrajn. U aħna nafu li jekk hemm mentalità ta' individwaliżmu l-bniedem waħdu, allura dak li qed jingħad fuq din l-awtonomija li nirrispettawha tinftiem dan il-mod ta' awtonomija assoluta. Sakemm ma nagħmillikx ħsara lilek, inti lili ma tindaħallix, anzi inti obbligat tenni sabiex jiena dak li nixtieq nagħmel u li aċċettat li nagħmel taħt l-kundizzjonijiet li tagħtini jien inkun nista' nagħmlu, jiġifieri li jiena intemm il-ħajja tiegħi. Din hija awtonomija assoluta li turi bniedem waħdu għal kollox biex jiddeċidi hu. U diġà kien tqal ftit jekk hemm liġi li tgħidli li nista' taħt ċerti kundizzjonijiet jiena intemm ħajti. U jiena nħossni maqtuħ minn kulħadd. Din il-liġi ma tistax issir ukoll opportunità biex ngħid hekk, jew kważi obbligu li jiena intemm il-ħajja tiegħi. Hi mistoqsija miftuħa mal-periklu jew ir-riskju qiegħed hemm għaliex il-bniedem huwa waħdu. U waħdu wkoll biex imut. Għaliex l-idea propju wkoll tal-eutanazja ġenerali tirriduċi biex ngħidu hekk anki l-professjoni medika għal xi ħadd li sempliċiment jagħmel dak li jgħidlu l-pazjent. U jsir qisu tekniku biex jara l-proċedura ssir. Donna s-soċjetà f'dan il-każ semmek tasal. Trid tagħmel hekk men għamlu. U jiena ħanejnek b'assistenza ta' livell tekniku. Nara l-proċedura ssir kif għandha ssir. Hija idea li tidur hemmhekk. Ma' oħrajn ovvjament li għandha s-soċjetà li jippreżenti, m'aħniex qed ngħidu li kollox huwa hekk. Imma l-idea x'inhi? Fil-verità imma aħna nafu li l-fażi terminali hija parti mill-ħajja tal-bniedem. U l-ħajja tal-bniedem dejjem għandha sens, dejjem għandha valur. U allura l-ebda mument tal-ħajja tal-bniedem huwa mument fejn jiena sempliċement l-bniedem inħallih waħdu. Anki fil-mument li wasal lejn it-tmiem tal-ħajja tiegħu. Karba oħra li forsi ġieli smajna jew nisimgħuha ħallini immut. Ħallini immut. Kif għandna nifhmu din il-karba tal-marit? L-ewwel nett hija karba leġittima f'liema sens, jiġifieri li il-mew tagħmel parti mill-ħajja tal-bniedem. U anki il-moment li fih jibda proċess ta' mewt il-bniedem, id-dying jgħidu bl-Ingliż, huwa mument tal-ħajja tal-bniedem. Il-bniedem għandu wkoll
jiġi rrispettat li dan huwa mument, huwa staġun, hija fażi tal-ħajja tiegħu. U żgur li meta aħna ngħidu le għall-ewtanasja, maħniex qegħdin ngħidu isma' inti trid tgħix akkost ta' kollox. Nara kif inżommok ħaj b'xi mod qalbek tħabbat akkost ta' kollox. Maħniex qegħdin ngħidu li ma naċċettawx li hemm ukoll mument li fih il-bniedem jibda proċess li fih jasal anki għal mewt tiegħu, dik li anki konna ngħidu l-agonija. Imma mhux biss, anki bil-mezzi li għandna llum wieħed jista' wkoll jaraf, marda terminali wieħed jaf li qiegħed fl-aħħar fażi hekk tal-ħajja tiegħu. U allura din hija karba mhix kapriċċjuża. Il-bniedem jixtieq imut b'dinjità. Imma importanti naraw x'nifhmu b'dinjità. Hija karba ma ta' ħija u ta' oħti, għax aħna proxmu, aħna bnedmin, maħniex magni. Allura min qed jgħidli ħallini immut, huwa xi ħadd li qed jgħidli wkoll għati kasi. Għati kasi. Ħares lejja. Kum ma' ġenbi. Dan bħal meta jekk xi ħadd jgħidlek isma' u iwa ħammur waħdi hemmhekk u taf li donnu għandu bżonn għajnuna, tgħidlu ħawaslek jien, ħaniġi miegħek jien, u jien waħdi m'hammux. U donnu hawnhekk ukoll meta l-bniedem jgħidlek ħallini mmut anki bluġieħ jew bil-biża li għandu kundizzjonijiet li mhumiex taċċajt. U għalhekk qedtilkom inżommu f'moħħna dik il-persuna għażiża jew li ltqajna magħha. Nafu l-bniedem mhux qiegħed jgħidlek għax għandu qabtit illum flok imur ir-rabat imut, imma qed jgħidilna lilna wkoll biex nagħtu każ. U il-ħarsa tagħna ma tridx tkun biss lejn il-ġisem. Imma l-bniedem huwa aktar minn il-ġisem tiegħu, jiġifieri mill-marda tiegħu jew mis-saħħa fiżika. Bħalma ngħidu li hawn nies li għandhom ħafna ġid u għandhom saħħa imma mhumiex kuntenti, hekk ukoll iridu ngħidu li hemm persuna li iwa tkun f'marda terminali, f'pożizzjoni ħafna delikata, fejn fiha hemm biża', fejn fiha hemm dbatija, imma wkoll dik il-persuna mhijiex biss il-qagħda tas-saħħa tagħha ta' ġisimha. Imma jfisser ukoll l-għajnuna kollha psikoloġika, morali, spiritwali. U din titlob aktar ħin, aktar preżenza. Titlob ħarsa kontemplattiva nistgħu ngħidu hekk, xi fisser tmur lil hemm il-qoxra minn dak li qiegħed jgħidlek. U tara ftit inti x'tista' tagħmel, ħallini mmut. Hija wkoll karba li titlob risposta. X'risposta qegħdin ngħidu quddiem l-uġigħ tal-persuna. Naraw kif intaffu l-uġigħ u fuq dan sejrin imbagħad nitkellmu aħjar. Taċċetta l-kundizzjoni umana tal-mewt, jiġifieri li anke l-Knisja tgħallem li meta is-sitwazzjoni, l-kundizzjoni tal-marit hija waħda fejn hemm trattamenti li jekk isiru jkunu straordinarji, jiġifieri isiru mingħajr tama ta' fejqan jew mingħajr tama li jġibu benefiċċju fis-saħħa tal-persuna. Anzi jistgħu jtawlu aktar id-tbatija tagħha għal xejn mill-lat anki mediku tat-terapija li mhix qed taħdem, il-bniedem għandu wkoll dritt li jirrifjuta trattament straordinarju li huwa eċċessiv. Għaliex il-bniedem għandu wkoll dinjità li jmut anki b'serenità. Mhux li jmut litteralment għaliex tant sforzajnieh jibqa' jgħix akkosta kollox, mhijiex dik. U x'hekk ngħidulha jekk qisu r-rasib sa rridu nżommuh ħaj akkosta kollox. U forsi fuq din hemm bżonn aktar riflessjoni wkoll, imma min-naħa tal-Knisja jew tagħna għax ngħidu aħna kontra l-ewtanasja mhux qed ngħidu aħna favur li l-bniedem jagħmel kull trattament possibbli hu x'inhu
akkosta kollox biex jibqa' ħaj. Infatti niftakar jien 20 sen ilu meta mi Ġwanni Pawlu II li kien Papa u xek bħal l-oħrajn ta' qablu ta' warajh li saħaq ħafna fuq il-ħajja u stess kien hemm mument fejn ma marx l-isptar imma baqa' fejn kien jgħix il-Vatikan propju biex jitħalla jmut, f'liema sens jitħalla jmut. Jiġifieri li jisma' kien wasal dak il-mument. Anki f'guidelines li ħarġet il-Knisja ta' Malta fuq id-djar tal-anzjani, ukoll hekk tgħid isma' jekk ma jagħmilx sens li persuna toħodha l-isptar imma tista' tagħtiha l-kura li għandha bżonn ġewwa d-dar fl-ambjent tagħha, aħjar tħalli hemmhekk. Jekk ikun jidher mill-parir hekk tat-tobba li ma baqax aktar x'isir fuq livell ta' trattament jew ta' fejqan. U titlob ukoll preżenza li nkunu qrib u li nagħtu s-sapport tagħna. Li tħalli persuna tmut differenti milli tħallija tikkawża il-mewt tagħha stess jew tgħinha biex ittemm ħajjitha. Jifieri ma qed nitkellmu minn nabbandunaw jew li ħalluha tmut ifisser li inħalluha tikkawża l-mewt tagħha stess. Hemm differenza li tmut għaliex il-marda, l-kundizzjoni u x'hekk ikkawżat anki il-mewt tal-bniedem mill-fatt li jiena immut minħabba azzjoni jew nuqqas azzjoni li għamilt jien propju biex immut u ma nbatix aktar. U tajjeb li anki noqogħdu attenti, l-kawża tal-mewt hija dik li kkawżat il-mewt. Għas-saħħa tal-argument biex ngħidha fuq, jekk jien għandi marda terminali u ngħid issa ħanagħmel l-eutanasja ta' 40 sena, jien ma nistax ngħid li miet minħabba l-marda terminali, jien għamilt għaliex għamilt l-eutanasja. U importanti li l-affarijiet ikunu ċari, x'ikkawża l-mewt. Għaliex ħanejtek bl-istess jissu raġunament u infatti kif ġara f'pajjiżi fejn daħlet, u da ma jgħidux biex iwerru biex naqraw u ninformaw lilna nfusna x'ġara. Fil-verità mbagħad il-bniedem jibda mhux is-sitt xhur ta' qabel, jibda jgħid imma jekk 6 xhur, għalfejn mhux sena, għalfejn mhux aktar. Għaliex ħajbiddel jekk jiena naf li għandi marda terminali. U forsi ma rridx nasaf l-aħħar 6 xhur tagħha, imma f'mument fejn għadni jiena inħossni biżżejjed sewwa skont kif inkejjel il-valur tal-ħajja tiegħi. Fejn hemm mart deġenerattiv, jiġi mart li bil-mod il-mod jibda jnaqqaslek is-saħħa, il-mobilità u hekk. Allura għalfejn għandi nasal fit-tarf. U propju dan l-argument li jsir u li wasal twessih imbagħad anki tal-kondizzjonijiet fejn issir l-eutanasja, jirrifletti din. Jifieri jisma' x'inqed ngħidu ħallini immut hi differenti milli inħallik toqtol lilek innifsek. U l-kelma hija proprju dik għaliex id-definition u xek ta' til huwa proprju dik li wieħed ineħħi ħajtu, jekk ineħħi l-ħajja tiegħu stess ngħidu suwiċidju għalkemm f'moħħna jdoqqilna dak is-suwiċidju li ġustament ma naċċettawx, toqtol li xi ħadd ieħor huwa omiċidju. U forsi hawn min jgħid imma dal-kliem mhuwiex sew, le. Huwa l-kliem. U jekk dan il-kliem lilna iniggizna, mhux ngħid uża kelma differenti. Għalfejn iniggiżni dan il-kliem? Forsi l-kuxjenza tiegħi ta' bniedem qabel ta' nisrani qed tgħidli xi ħaġa donna ma tinkwadrax. Hawnhekk mhux ħanaqra kollha wkoll apparti l-ittra pastorali li tawna l-isqfijiet fil-weekend li għadda li hija biex ngħidu hekk ġabra li tgħid kollox fi ftit kliem u b'mod ċar u li jinftiem. Kien hemm ukoll open letter li inkitbet mill-Knisja f'Malta, mhux biss minn saċerdoti jew esperti tal-etika, imma wkoll minn tobba
li fija propju urew ukoll li hemm differenza bejn li wieħed jirrifjuta trattament eċċessiv li mhux ħajati tama u bejn li wieħed jitħalla u jingħatalu jissu dritt li jagħti l-mewt lilu nnifsu. Hemm differenza. Hawnhekk għamil di do not cross. Isu fir-riflessjoni tagħna anke bħala nsara u din tagħmilna anki profeti l-għajnuna tal-mulej Ġesu, din hija s-serjetà ta' fejn ninsabu. Għaliex fil-mument li l-ħajja li aħna nemnux hekk li s-sitt tagħha huwa Alla. U l-bniedem li ma jemminx jaf li l-ħajja ma ħalaqix hu tiegħu innifsu dan huwa fatt. Jien ma għedx ħanitwieled fl-14 ta' Lulju 1984 u sirt. Il-ħajja nirċevuha. U dak il-kmandament, kif nafu l-kmandamenti, huma wkoll liġi li tolqot lil bniedem x'in nirreferu għal bnedmin. La taqtolx lil bniedem ittieħ protezzjoni milli l-ħajja tiegħu tiġi abbużata. Il-ħajja hija biex tgħidu hekk untouchable, fis-sens li għandha valur kbir għalfejn. Għax jekk jiena m'iniex ħaj jien, la jiena liberu, la nirraġuna, la naħseb, la ngħix. Allura jekk aħna ngħidu jew naslu biex ngħidu li il-ħajja tal-bniedem m'għadix protetta b'mod sħiħ, imma tista' tiġi biex ngħidu hekk disposta, jiġifieri tista' tiġi użata u immexxija mill-bniedem għalih innifsu jew għall-oħrajn, hemmhekk biżna lajn. U dan tajjeb ikunu nafu bih għalfejn, mhu la biex nitwerru lura biex naqtgħu qalbna, la biex ngħidu żminijiet huma l-ikraħ żminijiet, il-Papa fakkarna dak li jgħid Sant Wistin, għamel it-tajjeb u żminijiet ikunu tajbin. Imma importanti nifhmu wkoll is-serjetà tad-diskors, jiġifieri fil-mument li l-ħajja qlajta mill-valur li dejjem għandha u li ħadd ma jiddiskutih. U poġġejta issa li dak li jkun jista' jkejjilha u jgħid meta sewwa li tħarisha u meta sewwa li tarmija jew toqtolha, hemmhekk għamilna qabża kbira. U għalhekk tissemma ħafna l-slippery slope, jiġifieri minn nibdew mill-ftit u nkabru. Għax laqbist imbagħad il-lajn, tkun bistu dak il-lajn. Il-ħajja għandha dejjem valur. U inqas ma nbabsuha fis-sens li nużaw li ddeċidu aħna meta ngħixu u meta mmutu, iktar ngħinu lilna nfusna biex il-ħajja nagħtuha l-valur li għandha bżonn. Għaliex għall-ġid tal-bniedem. Oħra, ma rridx imbagħti, ma rridx imbagħti. Hija xewqa leġittima. Jekk hawn xi ħadd jixtieq ibati għal gost ta' tbatija, ngħidu li hemm xi ħaġa ġewwa fih ġewwa moħħu li ma tagħmilx sens. U aħna nafu li nagħmlu qar istoriku tal-Knisja, nafu kemm il-Knisja speċjalment fil-monasteri ikkontribwita għall-iżvilupp tal-mediċina. Nafu l-kura tal-marit, opra ta' karità li semmija l-istess Ġesu, l-attenzjoni lejn il-marit. Mhux għaliex aħna ngħidu isma' bati toħroġ tnewwaħ, anzi min minna ħajjejtek. Jien illum kelli ġieħ ta' ras, kelli seba' mit-sensa kemm ħadd u xekk xi ħaġa għalija. Ħadd ma jrid ibati. Issa lina l-insara tbatija għandha sens ukoll. Għandha sens ukoll it-tbatija, ma noqogħdu attenti ma nħaltux l-affarijiet. It-tbatija li tista' bħala nista' nitwaħħadni mat-tbatija ta' Ġesu. Ma jfissirx li jiena ma nfittix il-mezzi li bihom intaffi it-tbatija. Għaliex it-tbatija fiha nfisha għal gost li mbagħti mhijiex valur.
U għalhekk aħna u xek ninsistu ħafna fuq il-bżonn li l-bniedem jaraf li id-tbatija tagħmel parti mill-ħajja tiegħu, għax din importanti wkoll. Jifieri jekk il-ħsieb tagħna u dejjem li jien ma mbagħad jakkosta xejn, u aktar diffiċli naċċetta li jiena nkun f'pożizzjoni fejn ħambati. Imbagħad nasal għal dak ir-raġunament isma' biex ma mbagħtix aħjar ma nibqax neżisti. Li jiġi l-assurdità. Mill-estrem li mbagħad nieħu gost imbagħti li ma tagħmilx sens, għall-estrem biex ma mbagħtix ma nibqax ngħix, li huwa estrem ieħor. Il-bniedem ukoll jiltaqa' mal-mart, mal-limits tiegħu. U dawn irid anki jaċċettom. Imma x'innejdu jaċċettom ma jfissirx li jiena ma nistax nagħti care to cure if possible dak li semmejna trattamenti li wieħed jista' u xekk. Jekk huma eċċessivi, jekk huma bla tama jista' jirrifjuta. Imma dejjem always to care. U għalhekk tidħol il-kura paljattiva. Hija dik il-kura kif qalulna l-isfijiet ukoll, mhux biss, imma li mhux biss tagħti każ ta' tbatija tal-ġisem, tal-persuna, imma anki l-bżonnijiet kollha tiegħu. Il-kelma paljattiva tfisser qisha mant, qisha cloak. Il-persuna tattih wens. Jifana ma nix qegħdin ngħidu isma' bati għax li tbati u għal Ġesu jagħmillek sew, le. Hemm verità f'dat diskors. Imma ma jfissirx ma nagħmilx minn kollox biex jiena ngħinek ma tbatix għax inkella dak li qal Kristu u xek il-kura lejn il-marit u ż-żuru kieku ma nagħmluhx ngħidu isma' mhux bati qiegħed. Bati għal Ġesu. Dak id-diskors mhuwiex stedina biex ma ntafux id-batija tagħna. Anzi huwa stedina biex jiena bħal Ġesu, bħal Samaritan, nagħmel minn kollox biex inti ma tbatix. U ma tbatix mhux biss fiżikament, imma anki emozjonalment li ma tkunx waħdek fit-tbatija tiegħek, għax nafu li t-tbatija apparti l-uġieħ tal-ġisem hi wkoll it-tbatija kollha għaliex aħna qegħdin f'kundizzjoni li tneżżana, tal-inqas jien ma ddejtx minnha s'issa jien, imma il-persuna li għandi qudiemi li immaġinajt fil-bidu naf kemm it-tbatija tneżża, ħadd minna qatt ma mar fi-sptar u jara lil ħutna l-morda u jgħid hawnhekk l-isbaħ post fid-dinja, jew kemm hu sew li qegħdin hawn. Imma kemm hu sew li nkunu hemm biex il-bniedem ma jibqax waħdu. Dawn huma xi posters nipprova nqassar ftit tara dan l-Ingilterra, pereżempju protesta kontra l-eutanasja, kill pain not patience, qalulna anke l-isqfijiet fl-aħħar tal-ittra pastorali. Kien rridu noqtlu l-uġieħ. U mhux il-min qiegħed muġuħ. U fuq dan nistgħu nagħmlu ħafna. L-aħħar karba biex m'għandhomx imbagħad nagħti anki l-kelma lil-Dr. Gabriel. Ma rridx inkun ta' peace, ma rridx inkun ta' peace. Min minna jrid ikun ta' peace għal xi ħadd? Ħadd. U kemm tiddejjaq titlob pjaċir lil xi ħadd, hawn minn aktar u hawn minn inqas, hawn minn wiċċu jgħinu u hawn minn wiċċu inqas jgħinu ngħidu fil-ħajja ta' kuljum. Imma din x'inhi allura kif nifhmuha din ma rridx inkun ta' peace għal uliedi, għal niesi, għal eżistijaj. Hija stqarrija ta' min iħobb ma jixtreqx li inti tikkomplikalu l-ħajja tiegħu. Imma fl-istess ħin hija wkoll stqarrija ta' xi ħadd li għandu bżonn min iħobbu. Għandu bżonn min iħobbu. Da bħal meta xi ħadd tgħidlu isma' għandek bżonn xi ħaġa oħra u f'qalbek tgħid fittex xejn li xejn ħanitla' anki jekk taf li għandu bżonn ħafna għajnuna. Għandek bżonn xi ħaġa le, okej, baj. Nitlaq, mhux inqed li le. Issa xi ħadd jgħidlek isma' ma rridx ikun ta' peace
hija wkoll karba isma' inti m'intix żejjed. Fġieħ kemm hawn, inti m'intix żejjed. U din il-ħaġa li Kristu jallimna u xek fil-parabola tas-Samaritan tenna ħafna. Ħanala il-voljum tal-persuna marida biex imbagħad niftaħ ftit u nagħlaq anki tagħna quddiem il-marid. Bambin ħudni. U din hija karba wkoll f'posta. Il-bniedem fid-batija quddiem il-ħajja tiegħu li tintemm u ovvju li jdur lejn xi ħadd u jixtieq joħroġ minnha. Kristu stess jagħtina wens hawnhekk għaliex dik it-talba tiegħu fil-Ġetsemani bijet minni dan il-kalċi tidħol anki hawnhekk isma' anki l-Bibja mimlija profeti u nies oħra, Ġob, li quddiem sitwazzjoni li donna mhix aktar sopportabbli tgħidlu bambin ħudni. Imma l-karba ta' bniedem li ma jsirx hu s-sit tal-ħajja tiegħu. U hawnhekk pereżempju anke l-attenzjoni tagħna lejn is-sens spiritwali u l-bżonn spiritwali tal-bniedem f'marda terminali. Kemm hija importanti dik, għax id-drabi llum aktar kemm jgħaddi żmien, naħsbu f'kollox għal marid barra fil-bżonn tiegħu li jipprova jfittex sens f'xi ħaġa li diffiċli ssib sens fija. Mhux qed ngħidu easy ssib is-sens fija u ma tarax bluġieħ jew inkella dak li qed tħossint kollox qiegħed donnu joħroġlok mill-kontroll tiegħek. Kemm importanti l-akkumpanjament spiritwali li nsejħu saċerdot. Spiss illum waqt li għandna grazzja minn Alla l-għandna il-kappillani tal-isptar, imma kemm drabi donnu fl-equation ma jidħolx l-akkumpanjament tas-saċerdot li huwa importanti. Għax dik hija talba tal-marid, bambin ħudni. U hemm talb li jgħin il-persuna tħejjir ruħha u tgħix dal-mument ukoll. Għaliex aħna persuna li tgħid li jisma' jien quddiem is-sitwazzjoni tiegħi please ħallini noqtol li l-nifsi, ħallini intemm ħajti, jiena se jgħidilha isma' ħanippruvaw insibu ftit f'dak li qiegħed tgħix xi ħaġa oħra. Mhix l-unika ħaġa li ttemm ħajtek, hemm aktar minn hekk. U dan mhux bil-kliem, dan kemm inkunu aħna stess preżenti. L-aħħa naqbiżhom għax inkella ndejjaqkom u qedtom diġà fi kliemi. Issa, żewġ kelmiet minn naħa tagħna quddiem il-bniedem marid. L-ewwel nett li qedna m'intix żejjed. U m'intix żejjed għaliex l-eutanasja fl-aħħar mill-aħħar kif fakruna anke l-isfijiet huma jirreferu għal Papa Franġisku hija dejjem falliment. Falliment tas-soċjetà, falliment tal-imħabba li għandna nagħtu. Imma din ngħid għalija faċli tgħidha, diffiċli tgħixha. Għax m'intix żejjed mhijiex kwistjoni sempliċement li tgħidha l-persuna isma' l-ħajja tiegħek hija għandha aktar valur mid-dritt tiegħek li tneħħi ħajtek bidejk. Imma din il-persuna jrid jgħixha, iħossha. U jħossha kif billi aħna stess inkunu preżenti. Hemm dokument tal-Knisja Samaritanus Bonus, is-Samaritan it-tajjeb, li jgħid li nkunu qrib il-persuna marida hija bħal Marija qegħdin fis-santwarju għażiż ta' Tapinu li tibqa' qrib Ġesu. Tibqa' qrib. U din hija waħda mill-isfidi li għandna tgħaddi jew ma tgħaddix din il-liġi, din white paper li mbagħad issir proposta ta' liġi, żgur li din titlobna ħafna impenn. M'intix żejjed, mhux bil-kliem biss imma bil-fatti. U aħna nafu wkoll li fil-mument li soċjetà tgħid
li jista' jkun hemm każijiet fejn tista' ttemm ħajtek jew xi ħadd jgħinek ittemm ħajtek, jagħtik assistenza, qiegħda titmermer il-fiduċja. Dawn hemm ħafna każijiet u xekk li nafu fl-Ewropa fejn il-liġi ilha li daħlet. Il-biża' mbagħad mill-persuni li qabel kienu qegħdin hemm biex iħarsuli ħajti. F'daqqa waħda ħossni jiena stess esposta li xi ħadd qiegħed jgħidli jisma' inti għandek dmir twarrab min-nofs, ħadd ma ħajdilek bil-kliem. Imma hemm ħafna modi kif tgħidha mingħajr ma tgħidha. Infatti soċjetà ċivili li toħloq mekkaniżmu jifieri biex twaqqaf il-kultura tal-iskart. Jekk iridu nkunu nies ċivili, u dan mhux ton ta' kundanna ta' jew ta' kruċjata, imma biex nirraġunaw bħala bnedmin. Għax waħda mill-affarijiet importanti nifhmu hija din. Jien dan qed ngħidu mhux għax nemmen f'Ġesu Kristu biss, qed ngħidu bħala bniedem. Għax hemm vuċi li tgħid isma' inti temmen. Jekk temmen, no problem. Għejx kemm trid, ħajkollok il-kura li trid, imma int min int biex tgħid il xi ħadd li ma jemminx biex jibqa' ħaj. Jien mhux qed nitkellem bħala nisrani biss, ma nistax nifridhom, qed nitkellem bħala bniedem. Bħala bniedem. Assistenza biex inti tollilek innifsek, ejli x'assistenza hi. Hemm xi ġenitur li jassisti lill-ibnu, skużawni l-paraguna kemm m'għandux jaqsam, li jgħin il-libnu ikun kuntent billi jagħtih dak kollu li jitolbu li jixtieq. Le, tgħidu li mhix l-istess ħaġa ta' li tagħti xikkulata lil xi ħadd, lil tifel jew din ħaġa veru. Irridu nispettaw ħafna differenza ta' bejnietom. Imma fl-aħħar mill-aħħar, soċjetà fejn timpenja l-aktar ruħha? X'inhu l-aktar ħafif? L-eutanazja jew il-kura li nibqa' hemmhekk? Forsi din ġieli jednija f'qalbna x'int tħossok magħfux b'xi ħadd. Tgħid bambin, veru nħobb dik il-persuna ma xi kultant nitlob il-bambin biex jieħodha. Għax miskina mhux biss qed bagħti manki jien ma nafx aktar kif ħanieħu ħsieb. Forsi ġieli ħsibnija. Għax tiġik, għax aħna bnedmin, u f'daqqa waħda inti l-għażiż missierek, l-għażiż ma nafx min, kapaċi jsir persuna tqila. Ħadd mu qed jgħid isma' u kemm hu sew. Tisma' l-krib, tisma' l-uġieħ, tisma' d-diffikultà u mena mhux sew. Imma eżis, jien fejn l-aktar impenn li ngħidlu isma' okej, trid hekk, anzi f'qalbi aħjar, anzi jew soċjetà ċivili. Din żejda biss imma interessanti, tista' tintuża favur kontra kulħadd kif irid. Imma jien dejjem laqatni meta ftit ta' snin ilu, minn għalija fi-2020 ġewwa x-xara, mhux għax mix-xara, imma sabu propju fil-iskavi arkeoloġiċi il-fdalijiet ta' persuni. U interessanti l-arkeoloġi kienu qalu sibna wkoll persuni li kellhom u xekk, kellhom xi ksur fl-għadam tagħhom. U li kieku ma kienx hemm ilu l-xara community li kienet tkun hemm għal dal-persuni ma kinux jgħixu daqskemm għexu. Jifieri jien din nuża biss sempliċement għal mistoqsija waħda. Bħala soċjetà u jien parti mill-soċjetà, melħ tal-arda u tad-dinja jgħidli Ġesu. Dan huwa progress lejn ċiviltà u ċivilizzazzjoni jew pass aktar lura. Ħaġa oħra, jien hawn għalik, qiegħed hawn. U jien hawn għalik xi tfisser lill-persuna, ninvestu ħin u enerġija. Illum għandna diffikultà, nuklei ta' familji żgħar, mod missier għandu 6, mod missier għandu 1 jew 2. Jew hom u semmi min trid. Ir-ritmi maġa tal-ħajja, l-idea ta' well-being fl-infittex li nkun komdi jien u ma nitabba bħadd u ma kollha kundizzjonijiet li jwasslu għall-abbandun tal-persuna f'marda terminali.
L-eutanazja infatti qabel hija eutanazja biex ngħidu hekk legali, hija eutanazja soċjali. Fost l-artikli anki tajbillet joħorġu jillaqatni dan ta' Pier Massa fuq Times of Malta tas 27 ta' Mejju tal-ġimgħa l-għaddiet li propju tkellem minn dil ħaġa li bniedem jista' jħossu peace mhux bli tgħidlu imma bil-mod kif iġġibruhek. L-abbandun tal-persuni. Allura bħala soċjetà lesti ngħinu aktar biex il-bniedem ikollu min jieħu ħsibu mhux biss bħala mediċina imma anke bħala l-eżistiju. Jew huwa fattur li ma jgħinx l-ekonomija. Impoġġi hemmhekk mistoqsija miftuħa. Ħanalaq għax dawn kellha ma nispiċċaw qatt. Ħanalaq naqra b'din. Kont marit u ġejtu tarawni jgħid Ġesu. Hemm differenza. Dan huwa Franza bħalissa mill-Parlament għaddiet il-liġi wkoll ta' l-assisted dying. U hawnhekk hawn bil-Franċiż hawn trid l-aħħar xott jiġi fil-aħħar labra u jgħid tara jgħid li tgħin lil xi ħadd imut hija eutanazja à la carte. U jien laqatni dal-konfront bejn dan u waħda mixbija tas-Samaritan it-tajjeb għaliex waħda hija pulita u l-oħra iċċappas. Waħda pulita. Hemm il-liġi, hemm il-proċedura, hemm las-safeguards li hemm bżonn, pulita. L-oħra iċċappas għax hemm mitqandil. U għalhekk b'qalb ta' Samaritan. Propri Papa Eljun l-erba' l-għaddiet tkellem fuq il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb u nixtieq nagħlaq bil-kliem tiegħu. Ma tkellemx fuq l-eutanazja imma tagħna ħafna idea fuq din. Is-Samaritan min kien proxmu tiegħu, min ħenna għalih. U l-Papa għalhekk il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb li rakkonta Ġesu bħala xenarju għandha sewwa sew triq li hija triq diffiċli ibsa bħal mil ħajja. U l-mart laqqana wkoll ma libes tal-ħajja. Imma l-ħajja magħmula mill-laqat mhux bħal din tal-lejla ta' li niltaqgħu flimkien. U f'dawn il-laqat nidhru kif tassew aħna insibu ruħna quddiem l-ieħor, quddiem id-djufija tiegħu, nimmaġinaw il-bniedem marda terminali. U rridu niddeċiedu x'ħan nagħmlu aħna jew nieħdu ħsibu jew nagħmlu ta' birruħna li mhu jiġri xejn, anzi li qegħdin nuru ħnina miegħu. Il-pratika tal-kult ma twassalniex awtomatikament biex nuru ħnina. Fil-fatt qabel ma hi kwistjoni reliġjuża, il-kompassjoni li mbagħad imgħu din l-isfijiet semmewha hi kwistjoni ta' umanità li nkunu bnedmin. Qabel ma aħna nies li nemmnu, aħna msejħin nkunu bnedmin, umani. Hija propju għal il-Papa l-Aġla hekk preżenti fil-ħajja tagħna li ħafna drabi żommna milli nuru modrija. Min jaħseb li l-vjaġġ tiegħu għandu jieħu priorità l-ewwel jien, it-tieni jien u kif dal jien, mhuwiex lest li jieqaf minħabba xi ħadd ieħor. Il-kompassjoni tesprimi ruħha permezz ta' ġesti konkreti. L-Evanġelista Luqa jaħodha fit-tul meta jitkellem dwar x'għamel is-Samaritan li aħna nsejħulu t-tajjeb. Imma fit-test hu sempliċement persuna. Samaritan huwa bniedem li jersaq qrib, għax jekk int trid tgħin lil xi ħadd, ma tistax timmaġina li tibqa' bot, imma trid tindijes, titħammeġ, forsi anke tittieħed. U jieħu l-impell li jerġa' lura u eventwalment jerġa' jħallas is-Samaritan, għax l-ieħor mhuwiex xi pakkett li jrid jeħles minnu, imma persuna biex jieħu ħsiebha. Eżis ħuti meta aħna wkoll ħankunu kapaċi ninterrompu l-vjaġġ tagħna u nuru modrija. Kemm ħaniqfu nagħtu każ. Meta nkunu fimna li dak ir-raġel midrub ma' triq jirrappreżenta lil kull wieħed u waħda minna, u allura l-memorja ta' dawk id-drabi kollha li fihom Ġesu waqaf biex jieħu ħsieb tagħna
tagħmilna iktar kapaċi ngħadru. U hawnhekk tidħol imbagħad il-fidi tagħna. Mela jew nikbru fl-umanità, nkunu aktar bnedmin, hekk li relazzjonijiet tagħna jkunu iżjed veri u iżjed għanja fil-modrija. Nitolbu lill-qalb ta' Kristu l-grazzja li jkollna dejjem aktar l-istess sentimenti tagħha. Ħanieqaf. Sidna l-Dr. Gabriel tiġi ftit anke ħadd kompli ftit fuq dak li ngħidu mbagħad nagħtu xi ftit anke ħin għal mistoqsijiet. Ħanajt kelma fil-qosor ta' nipprova kemm jista' jkun ma ntawwalx biex ma ndejqu lil ħadd. Jien ovvjament mill-aspett mediku nista' nitkellem. L-ewwel ħaġa li rrid ngħid hija li maħniex qegħdin hawn biex immerukom. Nafu li ħafna minnkom kellkom relatives, kellkom familjari, rajtu pazjenti jibatu. Dik hija xi ħaġa li nammettu li qed tiġri u jiddispjaċina ħafna li. Nispera li aħjar da. Mela, kif kont qed ngħid nafu li hawn in-nies qed ibatu, jiddispjaċina ħafna. Jien mhux qiegħda biex ngħidilkom li mhix tiġri l-ħaġa, qiegħda biex intikom it-tama u ngħidilkom li m'għandux għalfejn ikun hekk. Għaw affarijiet nistgħu nagħmlu li sfortunatament għal ħafna raġunijiet għadna maħniex qed nagħmluhom biżżejjed. Nispera li forsi ndur daqsxejn punti żgħar biex tindunaw li l-eutanazja mhijiex l-option it-tajba, li hawn alternattivi aħjar. Issa, kif qal Father Richard, ħafna minnkom għandkom dik il-persuna għal qalbkom li rajtuha tmut f'moħħkom. Għaw ħafna raġunijiet għaliex il-kura paljattiva mhix qed issir sew, meta ma ssirx sew għaliex il-hospice tagħmel xogħol inkredibbli. Jien għandi rispett enormi għan-nies tal-hospice, il-professjonisti kollha tal-hospice jippruvaw kemm jifilħu u ftit huma n-nies li jkollhom x'jaqsmu mal-hospice u jgergru mis-servizz tagħhom. Imma sfortunatament ħafna nies imutu mingħajr ma jkunu waslu għand il-hospice u hemm ħafna raġunijiet għalija di. L-ewwel waħda nammetti li tiddependi fuqna t-tobba. Għalina t-tobba hija ħaġa diffiċli ħafna, l-iktar ħaġa diffiċli biex titkellem ma' pazjent u tammetti ma' pazjent li ma tistax tgħinu iktar, li ma tista' tagħmel xejn biex tikkuralu dik il-marda li għandu fuq, li l-mard huwa terminali. Hemm ħafna x'istgħu nagħmlu viżavi s-sintomi, imma l-pazjent meta jiġi għandna jippretendi li jfieq u għalina huwa falliment professjonali li ma nistax infejqu l-pazjent. Alla volja ikollna nammettu li ċertu mart mhuwiex fil-kontroll tagħna. Minħabba fekk ħafna drabi rajt fil-karriera tiegħi li daw id-diskussjonijiet ma jsirux mal-pazjenti. Kun hawn ħafna pazjenti li jkunu qed jaslu lejn l-aħħar, ikunu għaddejjin minn mart u mhux qed nitkellem biss fuq kanser, qed nitkellem għal pazjenti kollha li tafu li qed ibatu minn pereżempju il-qalb għajjiena jew il-mart tan-nifs jew il-mart tal-kliewi jew il-mart neuroloġiku. Ħafna pazjenti li jgħaddu minn dawn it-tip ta' affarijiet ikun se jwassalhom għat-tmiem, imma l-ebda tabib ma jkun poġġa bil-qiegħda magħhom u spjegalhom li dik il-marda m'hawnx kura liha. U li rridu nagħmlu minn issa l-qudiem huwa niffukaw fuq kemm inti se tkun komdu f'din is-sitwazzjoni li għaddej minnha. U emnuni hija xi ħaġa li ssir b'intenzjoni tajba, mhijiex xi ħaġa li ssir biħdura jew għax irridu nfarfru jew għax irridu naqtaw il-kantunieri. Hija xi ħaġa li ssir minħabba l-fatt li aħna meta nammettu li ma nistgħux nikkuraw pazjent, fil-verità nkunu qed niddiżappuntaw il-pazjent. Jiena li kelli nagħmilha ħafna drabi dik li nispjega lill-pazjent li dak li għaddej minnu mhuwiex kurabbli, naf xiġifier, naf x'inhi dik il-ħarsa f'għajnejn il-pazjent li d-diżappunt li inti ma tistax tfejjaqni u jiena ġejt għandek biex infieq. Jiddispjaċina ħafna ġifieri li ikollna naslu sa dak il-punt u ħafna drabi minħabba dwejja, minħabba l-iskumdità, forsi ma nitkellmux ċar biżejjed mal-pazjenti, forsi nużaw lingwaġġ vag, forsi nduru ftit mal-lewża u qatt ma nispjegawlu l-bniedem li l-verità li ma jistax ifieq minn dik il-kundizzjoni partikolari. Raġuni oħra li naraw ħafna fil-kultura Maltija, jekk tippermettuli nixel daqsxejn dawl fuqha, hija l-fatt li għaw ħafna każi fej il-relatives, il-familjari jkunu jafu
li l-marda hija terminali. Imma il-familjari juru x-xewqa li il-pazjent ma jsirx jaf b'dik il-kundizzjoni terminali. Aw ħafna nies li jatibatu minn mart terminali fejn il-pazjent stess ma jafx li wasal daqshekk fit-tmiem. Jiena nara ħafna pazjenti li kollhom kanser pereżempju lanqas jafu li għandhom kanser. Jitlu relatives qabel ma jidħol il-pazjent u jgħidulek tgħidlux li għandu hekk. Għalkemm ġifieri qed ngħidilkom li għandna obbligu legali li jekk il-pazjent isaqsina direttament x'għandu u jekk huwiex terminali aħna ngħidulu l-verità. Però ħafna drabi dan id-diskors isir f'termini vagi ħafna, f'termini li jistgħu jiġu interpretati b'kwalunkwa mod. Ħafna drabi aħna ma nkunux irridu naqtaw qalb il-pazjent, bħalma hija xewqa tal-familjari li ma jaqtawx qalb il-pazjent, li l-pazjent jibqa' jittama. Però minħabba dawn iż-żewġ fatturi flimkien li jiġri huwa li il-pazjent ikun fi stat terminali u ma nkunux nistgħu nirreferu pereżempju għal kura paljattiva. Inti meta daħħalt il-hospice, in-nies jafu li l-hospice taħdem man nies li waslu fl-aħħar żminijiet ta' ħajjithom. Jekk il-pazjent ma jafx minħabba nuqqas forsi tagħna jew nuqqas tal-familjari anka b'intenzjoni tajba li nemmen li dejjem ikun b'intenzjoni tajba, ma tistax issir kura paljattiva f'dak il-każ. Ħafna nies jibqgħu ibatu bit-tama li se jfiequ, meta fil-verità sfortunatament dik it-tama ma tkunx teżisti. Kif qal Father Richard ukoll, tajjeb li nkunu aware li biex tagħti il-kura paljattiva, il-kura paljattiva meta nitkellmu fuqha tinfissru li il-pazjent ma jistax jeħles minn dik il-kondizzjoni partikolari, ma jistax jerġa' jkun b'saħħtu, pero aħna se nagħmlu minn kollox biex dak il-pazjent ikun komdu. Ġifieri jekk hemm sintomi fiżiċi, aħna t-tobba u n-nurses ħanieħdu ħsiebhom biex innaqsuhom kemm jista' jkun. Imbagħad se jkun hemm is-psychologist, se jkun hemm is-saċerdoti, se jkun hemm l-occupational therapist, physiotherapist, ħafna professjonisti li ħajaħdmu biex flimkien dan il-pazjent se jkollu l-aħjar kwalità ta' ħajja li jista' jkollu. Issa, intom tafu għal Father Richard, illum il-familji huma żgħar. Ħafna l-adulti fil-maġġoranza tagħhom jaħdmu. Ħafna familji ma għandhom dik il-persuna li qiegħda d-dar li tista' tieħu ħsieb il-morda u l-anzjani. Minħabba fekk ftit huma l-familji fejn għandhom kuntest fejn il-marit jew l-anzjan jista' jiġi kurat b'dan il-mod u dan huwa mod intensiv, ġifieri, fid-dar tagħhom. Ħafna anzjani u ħafna morda illum il-ġurnata qed imutu l-isptar għaliex ma baqa' il-tessut soċjali kif ukoll il-kura medika li tista' tiġi tingħata id-dar. Forsi ħafna minnkom diġà tafu kemm hu diffiċli biex issib tabib li jiġi jarak id-dar. Anka l-affarijiet żgħar ħseb wara l-affarijiet bħal dawn. Meta nitkellmu fuq kura paljattiva, qed nitkellmu fuq esperjenza fejn inti se tiġi bżonn it-tabib, se tiġi bżonn in-ners b'mod regolari. Jiena kelli każ kull ġimgħa prattikament kont immur narhom dawn in-nies, ġifieri dawn huma bżonnijiet intensivi li se jkollu dal-pazjent, però il-pazjent kapaċi jgawdi anka żmien twil mal-familjari tiegħu imdawwar bit-tfal, bin-neputijiet, fil-komunità tiegħu fejn jista' fl-ambjent komdu tiegħu fejn jista' jiġi jara ħadd ieħor, fejn jista' anke jipparteċipa fil-ħajja tal-komunità, fil-ħajja tal-Knisja. Dawn huma affarijiet li rajthom u għadhom jiġru. Sfortunatament, għandna ħafna limitazzjonijiet. Limitazzjoni oħra pereżempju hija kif diġà inti għid ftit għalija l-aspett finanzjarju. L-aspett finanzjarju ġifieri li il-hospice hija għaqda volontarja u l-hospice tagħmel xogħol inkredibbli. Id-dedikazzjoni li għandhom dawk in-nies huwa eċċellenti. Però l-hospice tiddependi fuq id-donazzjonijiet tan-nies. Il-gvern jagħti għajnuna finanzjarja lil hospice, imma at the end of the day hija għaqda separata mill-gvern. Dan ix-xogħol li qed nitkellmu fuq jinvolvi ħafna investiment finanzjarju biex tagħti d-dinjetà fl-aħħar tal-ħajja, jinvolvi ħafna riżorsi u ħafna persuni li huma lesti jkunu hemm jimpenjaw ruhom biex iduru b'dak il-pazjent.
minħabba fekk, minħabba dawn ir-raġunijiet kollha qed taraw għaliex ħafna drabi dawk ir-relatives, dak il-familjari li qed taħsbu fihom intom, forsi ma rċivewx l-aħjar kura paljattiva, forsi batew minn sintomi li jidrilkom li kienu ta' sofferenza. Issa, f'dan id-diskursata li qed nagħmlu bħalissa fuq l-eutanazja bħala pajjiż, ġifieri, qed nisimgħu ħafna lingwaġġ emottiv. Qed nitkellmu ħafna fuq uġieħ insapportabbli, fuq sofferenza, fuq agonija. Qed nużaw ħafna lingwaġġ li jbeżza u jwerwer in-nies. Aħsbu ftit bħalissa madwar Malta u ħafna nies li qed ibatu minn dal-mart. Aw ħafna nies li qed ibatu minn dat tip ta' mart fej jibbenefikaw mill-kura paljattiva, però minflok kura paljattiva qed jixxellu t-television u qed jisimgħu min qed jipproponi l-eutanazja, min qed jgħid li jippreferi jmut milli jbati mill-affarijiet li għaddejjin minnhom dawn in-nies. Nixtieq li forsi ngħinkom naqra ma tibżawx daqstant minn daw l-affarijiet. Naf li mhumiex affarijiet pjaċevoli, naf li ħadd ma jrid jgħaddi minnhom. Nifhimha dik, imma aħna impenjati li kemm jista' jkun ngħinu lin-nies biex ma jbatux kif qed timmaġinaw minn dan id-diskors li qed isir bħalissa fil-medja. Ħafna drabi meta jitlu l-emozzjonijiet, meta tidħol l-emozzjoni tal-biża, tat-twerwir li qed naraw bħalissa, li jiġri huwa lil bniedem tant kemm jibża li jinsa forsi l-argumenti loġiċi li jagħmel Father Richard. Jiena fl-esperjenza tiegħi li naħdem ġifieri man-nies fil-kultura Maltija nara li l-poplu Malti jibża l-iktar minn 4 sintomi ta' tmiem tal-ħajja. L-iktar li narawwa l-uġieħ, kif smajtu ħafna diskors fuq bħalissa, tuħ ta' nifs, l-aċċ u l-ġuħ. Il-poplu Malti dawn huma l-affarijiet l-iktar li jibża minnhom. Issa, jekk wara ikun hawn xi ħadd li għandu f'moħħu xi tip ta' sintomu li ra li xi ħadd ibati minnu u jixtieq ikun jaf xkura hemm available għalija dik bil-qalb kollha saqsu u ngħidulkom. Però fejn jitlu daw l-erba' nixtieq li ndurhom ftit ma'kom minħabba l-fatt li naf li hawn ħafna nies li qed jibżgħu minnhom. Fejn jidħol l-uġieħ. L-uġieħ hija probabbilment l-iktar ħaġa li nibżgħu minnha u hija s-sintomu fuq xiex isa ibbażata u qed tieħu l-arja din il-proposta tal-eutanazja. Iva, huwa veru li ħafna nies fit-tmiem ta' ħajjithom jesperjenzaw l-uġieħ. Però huwa veru wkoll li llum il-kura tal-mediċina, illum għandna ħafna biex nieħdu ħsieb dak l-uġieħ. Għandna ħafna mediċina u riżorsi oħrajn, mhux mediċina biss, ġifieri bniedem li jkun għaddej minn ċertu mart, jeżistu terapiji oħra għall-uġieħ barra l-mediċina, dejjem speċifiku għall-kundizzjoni ta' dak il-pazjent. Imma per eżempju għaw terapiji bħal ċertu tipi ta' xokkijiet li jgħinu biex inaqsu l-uġieħ, għaw min per eżempju jkollu uġieħ għax ikollu kanser li jinfirex fl-qadam u jingħata raġġi biex inaqqas l-effett ta' dak il-kanser li qiegħed fl-qadam. Fejn tidħol il-mediċina, il-mediċina kapaċi tkun b'saħħitha ħafna kontra l-uġieħ. Sfortunatament ħafna drabi għandna l-ħabta nibżaw minn din it-tip ta' mediċina tal-uġieħ. Għax naħsbu li se toqtolna l-mediċina qabel ma toqtolna il-kundizzjoni. Sa, huwa veru li din il-mediċina fiha side effects tagħha. Maħniex nixħduh dak. Kull mediċina fiha side effects u jekk tmorru għand xi tabib u jgħidilkom li ċertu mediċini ma fihom side effects, probabbli qed jikdeb. Din il-mediċina fiha side effects tagħha ma bi prudenza u b'edukazzjoni li ħafna minna jafu jużaw din il-mediċina, il-pazjent kapaċi jirċivi dak li għandu bżonn biżejjed biex iżomm dak l-uġieħ taħt kontroll għaw min ma jkun muġuħ xej. Jiena rajt nies b'kanser mifrux, ġifieri livell avvanzat ta' kanser li jibqgħu imorru x-xogħol. Jibqgħu morru x-xogħol, rajt min jibqa' jsifer għal konferenzi u jieħu it-tablets tal-morfina. Tant kemm jibqa' functional, mhux neċessarjament għax bdejt il-morfina se tkun mitluf minn sensik f'qiegħ ta' sodda. Din il-mediċina teżisti bħala pinnoli, teżisti bħala mistura, teżisti bħala injections li jistgħu jingħataw fil-vina u jistgħu jingħataw ukoll taħt il-ġilda.
U teżisti wkoll bħala patches, sticker li twaħħal mal-ġilda tiegħek taħt il-wejjeġ fejn ma jara ħadd. Barra minn Malta jeżistu mezzi oħrajn ukoll. Però hawn Malta dawn kollha għandna u kollha rajthom ġifieri kienu użati f'pazjenti tiegħi. Din il-mediċina tista' iġġib l-uġieħ kważi fix-xejn. Issa kif tavvanza il-kundizzjoni medika tal-pazjent jekk għall-argument qed nitkellmu f'kundizzjoni diġenerattiva jew inkella fuq kanser, iktar ma jgħaddi żmien, iktar jiżdied dak il-mart. U kif jiżdied dak il-mart, se jiżdied l-uġieħ. Allura d-doża li qed nuża jien illum mal-pazjent tiegħi biex inżommu komdu jista' jkun li l-ġimgħa d-dieħla jew ġimgħatej oħra ma tkunx biżejjed. U f'dak il-każ nara l-pazjent u nżidu bil-mod sakemm dak il-pazjent ikun qiegħed komdu. U din hija raġuni għaliex għattilkom li hemm bżonn ta' impenn kbir anke mill-aspett mediku għaliex l-affarijiet jinbidlu fil-fażi terminali. Issa biex ngħaddi għal sintomu ieħor, iqtuħ ta' nifs. ħafna nies jibżgħu mill-tuħ ta' nifs. ħafna nies li jkunu f'fażi terminali minħabba sitwazzjonijiet varji, mart tal-qalb, mart tan-nifs, mart diġenerattiv jew inkella l-kanser jgħaddu minn fażi ta' tuħ ta' nifs meta jaslu fit-tmiem tal-ħajja tagħhom. Hija xi ħaġa li tbeżza ħafna għax il-pazjent jaf iħossu qed jifga. Sa fejn jidħol tuħ ta' nifs ukoll jeżistu ħafna affarijiet x'jistgħu jsiru. Kif forsi ħafna minnkom intom aware, jeżistu ċ-ċilindri tal-ossiġnu, nistgħu nagħtu l-pazjent l-ossiġnu. Jeżistu wkoll il-concentrators, jiġifieri li inti flok ikollok ċilindru id-dar, ikollok magna tad-dawl twaħħalha mad-dawl u dik il-magna tieħu l-arja mill-kamra tiegħek fejn qed tkun, tieħu l-ossiġnu minn dik l-arja u lilek ittik ossiġnu pur biex inti tkun iktar komdu tkun qed tieħu persentaġġ iktar għoli ta' ossiġnu. Ħafna drabi rridu ngħidu wkoll li tuħ ta' nifs jiġi għar minħabba l-fatt li kemm hemm il-mart involut u kemm ukoll hemm il-biża' u l-ansjetà. Ġifieri il-biża' u l-ansjetà iżidu ħafna sensazzjoni ta' tuħ ta' nifs. ħafna nies li jkunu qed ibatu tuħ ta' nifs jgħidu li l-iktar ħaġa li tgħinhom hija li jixelu fan wieħed miż-żgħar bħal dawn ġew wiċċhom. Li kollhom dik l-arja tittir ġew wiċċhom tgħinhom ħafna biex huma jħossuhom komdi u tnaqqas dik is-sensazzjoni ta' tuħ ta' nifs. Issa kif jaf kulħadd, jeżisti mart li tant kemm hu gravi li tagħti kemm tagħti ossiġnu qatt min tisettellaħulhom l-ossiġnu 100% il dawn in-nies. Iva, jeżisti fejn il-pulmun tant kemm qiegħed batut li ma nistawx namlu iktar biex intuhom biżejjed ossiġnu dawn in-nies, però m'għandhomx għalfejn ibatu mis-sensazzjoni ta' tuħ ta' nifs. Illum għandna mediċina u din għandna hawn Malta stess li nistgħu nagħtu biex il-pazjent alla volja ma jkunx qed jirċievi biżejjed ossiġnu sforz il-marda li għaddej minnha u stess ma jħossx sensazzjoni ta' tuħ ta' nifs. Allura ma jkollux dik il-biża' jkun jista' joqgħod komdu fis-sodda u jgawdi l-bqija ta' ħajtu mingħajr dik it-twerwir li jiena qed nifga l-ħin kollu u ħajjiġi mument fejn ħanaqta' nifsi kompletament. Nispera li dawn l-affarijiet jagħtukom ftit tama fuq dak li qed ngħidu. Issa kelma żgħira fuq l-aċċu fuq il-ġuħ. Il-kultura mediterranja, il-kultura Maltija li aħna nħobbu nitimgħu, nħobbu nieklu, jiddispjaċina naraw lil minu bil-ġuħ. Laqas kelb ma rridu naraw bil-ġuħ, ħasseb wara lil minu għal qalbna. Iva, kif tafu jeżistu ċirkustanzi fej fil-mart terminali il-pazjent jista' jkun ma jkunx kapaċi jiekol. Sakemm huwa kapaċi jiekol minħalqu anka forsi bl-assistenza ta' thickeners kimiċi li nħaltu mal-ikel u mal-ilma biex ikun fil-konsistenza tajba biex il-pazjent ma jixraqx. Sakemm dan huwa possibbli, nagħtu l-ikel u x-xorb mill-ħalq. Imma jekk dan mhuwiex possibbli, forsi hija l-kundizzjoni stess, forsi il-pazjent huwa marid fis-sistema diġestiva tiegħu. Jeżistu alternattivi oħrajn fejn jidħol l-ikel pereżempju jeżisti dak li jissejjaħ rig fis-sistema medika. Bażikament isir aċċess hawnhekk fl-istonku jew inkella fil-parti ta' fuq tal-musrana fejn l-ikel ikun jista' jingħata minn hemmhekk flok mill-ħalq biex il-pazjent ma jifgax fih. Tista' tagħti l-ikel u anke l-ilma. Jekk dik is-sistema wkoll mhix tajba l dak il-pazjent, għal pazjent li għad baqalu
possibilità ġifieri tul ta' żmien ta' ħajja sinifikattiva nistgħu nagħtu wkoll in-nutriment dritt fil-vina. Ovvjament mhux ħajkun li kelli sajjer id-dar u hija formulazzjoni adattata, imma l-pazjent se jkun qed jirċievi dak in-nutriment. Kif tafu wkoll l-ilma jista' jingħata fil-vina, l-ilma jista' jingħata wkoll taħt il-ġilda biex kemm inżommu l-pazjent ma jiġix dehydrated, din hija xi ħaġa li tista' ssir id-dar ukoll. Jiena lan biss tiegħi huwa li ntikom ftit tama biex taraw alternattiva oħra mill-eutanasja. Jiġri x'jiġri minn din liġi, jekk tgħaddi jew ma tgħaddix. Nispera li tkunu aware ta' dawn l-affarijiet li hawn available biex anka tkunu tistgħu issaqsu għalihom u tagħmlu l-aħjar li tistgħu għalikom għal saħħitkom u għal membri eżies tal-familji tagħkom. M'għandniex għalfejn induru lejn l-eutanasja meta nafu li hawn ħafna affarijiet jista' jsir fir-rigward tas-sintomi kollha li l-persuna jkun qed ibati bihom. Grazzi. Melek natu jisu 10 minuti jekk għal min jixtieq. Ovvjament hija biċċa xogħol mhix faċli tipprova tispjega dan kollu li jedna. Jisu prinċipalment jisu aħna xtaqna jew żewġ punti prinċipali. L-ewwel net li niftehmu li min jgħid le għall-eutanasja mhux qed jgħid iva għax niġi naqgħu inqum mid-tbatija ta' dak li jkun u li tbatija mija xejn jew il-mart mhuwa xejn. Min jgħid le għall-eutanasja jgħid iva biex jiena nkun preżenti għall-marid, iva għalik. Żejjed m'intix u kif smajna għalhekk bqajna anki bajnu tat-tabiba fil-post konkret, għax dan mhux paroli teoriji, imma fil-post konkret tal-marid hemm modi wkoll. Ma jnaqqax xejn mill-isfida li l-bniedem isib sens f'kundizzjoni li tassew diffiċli. U number 2 li toħroġ ċara għalina li da mhux diskors li jgħod biss għal minnu nisrani. Jifieri aħna bnedmin u dan huwa diskors l-ewwel qabel kollox bħala bnedmin. U Kristu li dawwa l kull bniedem lilna jenna biex inkunu aktar bnedmin għall-oħrajn. Jekk hawn xi mistoqsijiet hekk għandna ftit dal-aħħar 10 minuti, jew xi osservazzjoni jew xi kumment jekk xi ħadd jixtieq jagħmel jogħġobkom. Għaw xi ħadd jixtieq jgħid xi ħaġa, esperjenza jew hekk, tgħid xi ħaġa Marija. Nixtieq nistaqsi fejn qedtu li l-pazjent tgħidulu r-rus tagħkom qegħdin li tgħidulu bil-mart li jkollu li wasal fit-tmiem, eċetera, eċetera. Ma taħsibx mhux kulħadd xorta ma taħsibx li dik issa tiġi parti mill-eutanasja meta int qed tgħid il-pazjent wasalt fit-tmiem. Qed ngħidlek għax naf ġar minn tagħna minn naħa tiegħi kellu kanser u qalulu għandu kanser u mhux bil-kanser miet, fit-8 ijiem miet, għamel f'qalbu u ma kielx. Dik issa tajtuh injection, kisa hu biret. Ma nafx. Għandkom raġun din hija għalhekk għattilkom ġeneralment dal-affarijiet isiru b'intenzjoni tajba. Ħafna drabi ir-relatives meta jażlu li l-bniedem ma jgħidulux, din tkun il-biża' li l-bniedem tant kemm se jaqta' qalbu li se jmut għax qata' qalbu u intom tafu li ħafna drabi dik tkun jekk taqta' qalbek mill-ħajja very likely se tmut. Nafu min kellu l-istess marda fit-tnejn minn nies. Wieħed kien lest li jiġġielidha wieħed qata' qalbu. Min jaqta' qalbu se jmut qabel. Ġifieri iva definitely għandek raġun li dik tista' tkun kawża għal fatt li l-bniedem imut iktar kmieni. Però din tiddependi ħafna kif aħna nikkomunikaw mal-pazjent li meta jiena ħanajdlu li l-pazjent pereżempju għandu din
tip ta' marda terminali, irrid inkun lesta li noffrilu l-alternativi, li nurih it-tama, li nispjegalu li għal-biżat li għandu affarijiet available. Il-problema ħafna drabi li il-komunikazzjoni ma ssir sew. Forsi jiena bħala tabib ma nafx sew il-pazjent li għandi qudiemi. Tlifna ħafna l-idea tat-tabib tal-familja. Jekk inti ma tafx il-bniedem li għandek quddiemek, diffiċli tirrelata biżejjed miegħu. Jekk jien qed nitkellem ma' pazjent minn tiegħi li naf li huwa bniedem anzjuż, forsi ħanuża lingwaġġ differenti milli meta qed nitkellem ma' bniedem ieħor li naf li huwa bniedem li jixtieq ikun jaf il-fatti xjentifiċi, jrid ikun jaf l-alternattivi kollha. Hija kwistjoni ħafna ta' komunikazzjoni, hija kwistjoni ta' kif se twassal il-messaġġ il-pazjent b'tali mod li ma taqtalux qalbu. U napprezza ħafna l-fatt li relatives, il-familjari jafu li l-pazjent aħjar. U napprezza l-fatt ġifieri li dak li għajdu l-familjari huwa relevanti ħafna u l-familjari jistgħu jigwidawna kif aħna nitkellmu mal-pazjent, però l-biża' hi li jekk jiena ma nasalx li ngħid il-verità l-pazjent, nurih bil-kwistjoni kollha li jiġri u li se jkun hemm aċċess limitat ħafna għal palliative care. Għaliex in-nies jafu x'tagħmel il-hospice, in-nies jafu għal xi il-morfina, m'intix tkun tista' tuża dal-affarijiet ma' bniedem li ma jafx li qed imut, għaliex inkella se turih se tirriskja li se jinduna l-pazjent mingħajr komunikazzjoni onesta. L-pazjent ħajajt dawet jitqubija. Issa f'dak il-kuntest li rridu nagħmlu huwa li nempatizzaw mal-bniedem kemm jista' jkun tinżel fil-livell tal-bniedem u tipprova tikkomunika it-tama iktar minn xejn. Naħseb li Father Richard jixtieq jitkellem ftit fuq il-benefiċċji l-oħrajn li bniedem. Lejna ġast li jisu nixtieq ngħid hija di fejn qegħdin ngħidu dan kollu, maħniex qegħdin ngħidu li bil-fors il-persuna li għaddejja mill-mart u xekk tifhem tagħmel kuraġġ. Jien naħseb hemm żewġ affarijiet. L-ewwel nett qisu aħna fejn inkunu. Jiġifieri aħna bħala soċjetà bħala nsara fejn ħankunu quddiem dal-bniedem. Jiġifieri ħankunu mbedin ngħidulu isma' għamel hekk mod legali u tkun tista' tistrieħ jew ħan nippruvaw inkunu preżenti b'qalb ta' Samaritan. Dik l-ewwel ħaġa. T-tieni ħaġa wkoll jiġifieri ngħinu l-persuna ssib is-sens, jiġifieri dan huwa diskors ħafna aktar wiesa, jiġifieri llum u x'hekk x'jagħmel sens fil-ħajja tiegħi. Ħafna risposti, jagħmel sens kien kun ta' suċċess, kien nagħmel li rrid, so on and so forth. Allura anke l-bniedem mhux lakemm jaċċetta malajr il-kundizzjoni u x'hekk tal-mart jew tal-nuqqas ta' saħħa tiegħu bħala xi ħaġa aċċettabbli. U hemmhekk tiġi sfida biex stess nibqgħu nitkellmu fuq li l-ħajja tagħna dejjem tagħmel sens, nitkellmu u ngħixu b'dan il-mod. Għaliex kif nafu dawn mhux affarijiet li dak li kulħadd ikkonvinċih billi turih il-PowerPoint kieku il-persuna li kelli f'moħħi jien kieku jibatni insomma bil-PowerPoint x'imkien ieħor u xekk għax jgħidli dan kollu paroli għax inti m'intix batut, imma u diskors li jekk temmen fih int ħatgħixu u aktar dak li tagħmel milli dak li tgħid ħadd ittrażmettih lill-persuna li qiegħda f'punt ħafna u ħafna delikat. Nistgħu nagħlqu. Li fair enough li nagħlqu għax jiena l-laqgħat it-twal mhux biss idejqu li naħseb idejqu lil kulħadd. Allura li xtaqt nagħmel jien f'dan il-mument nirringrazzja ħafna lit-tabiba Gabriel u lil Father Richard ta' din il-kondiviżjoni. Aħna bħala nsara naħseb li għandna ħafna iktar strumenti minn ħadd ieħor, ħafna iktar strumenti. Ngħidilkom din biss. Is-soċjetajiet dawk li jissejħu progressivi u żviluppati huma dawk l-iktar li qegħdin isiru artifiċjali f'kollox, mhux hekk artifiċjali. U huma soċjetajiet li qegħdin isiru komposti dejjem iktar komposti minn nies weħidhom. Nies weħidhom. Aħna għandna grazzja hawnhekk Malta u Għawdex li għadna ħafna klos ta' xulxejn. Però għażla bħal dejn u xek l-eutanassja assistita li mhix għajr suwiċidju assistit, don ftit attenti, mhux huma qed jgħidu li mhix rridu ngħidu l-affarijiet kif huma.
din mhix eutanasja assistita, dan hu suwiċidju assistit. Jiġifieri qiegħed ngħin li xi ħadd joqtol ilu nnifsu. U all right, il-proposta insomma tgħid illi tgħid ħafna affarijiet, tgħid pereżempju illi l-persuna tkun konxja u libera. Jiena qatt ma rajt xi ħadd liberu li jagħmel ħsara lilu nnifsu qatt. Mhux hekk jiġi l-libertà. Spjega tajjeb Father Richard, il-libertà hija possibbli għax minnu liberu huwa ħaj. Għax hemm persuna li hija libera, mhux il-libertà fl-ajru. Inqogħdu ftit attenti għax dawn il-kunċetti hekk li jiġu sparati. Il-libertà mhix xi ħaġa fl-ajru ma marbuta ma' persuna ħajja. Issa tista' persuna ħajja libera tkun tassew libera meta tiddeċiedi li teqret il-ħajja, tista' verament hija libertà. Jekk għandna dubja aħna jekk is-suwiċidju x'hekk, u għalhekk niskużaw il min jagħmel suwiċidju. Dan kollu fejn jitfana, dak li għadu kif spiċċa issakku fil-konklużjoni Father Richard, dan kollu jitfana biex kemm jista' jkun aħna ngħinu lil xulxin fid-tbatija. Aħna għalhekk qedtilkom għandna strumenti qawwijin aħna l-insara. Għax aħna fid-tbatija mhux nippruvaw neħilsu ma nħarsux lejja twerwirna, all right, il-kulħadd beżza umanament. Naħarbu kemm jista' jkun iridu nagħlqu malajr l-istorja biex le għalina tbatija huwa mod ta' kif ngħixu l-karità, ta' kif ngħixu l-imħabba. U tbatija ngħixu l-imħabba aħna mhux sempliċement billi nħobbu l min qiegħed ibati, imma anke meta qed imbatijen, it-tbatija tista' tkun qatt ta' mħabba tiegħi. Tagħmel sens, irid insib il xi ħadd li jgħin insib is-sens, forsi mhux derenden waqt li qed imbati għax tkun iktar problematika il-ħaġa, però jien smajt u assistejt ma' persuni li qegħdin ibatu jgħidu sma' nofri ħal dnubietej, nofri ħal dejk jew għal dak, nofri u ma jkunx xaf u kapaċi jgħid xi ħaġa oħra, però qed jagħtih sens. Qed jagħtih sens, jagħtiha sens. Ħa nikkonkludi biex ma nagħmilx politika oħra jien għax inkella ma nkunx qiegħed nikkonkludi imma nkun qiegħed intawwal dak li diġà qalulkom ta' qabli. Ejdu l-naftejt, jekk ma nisbaljax, hemm il-possibilità li aħna nuru l-opinjoni tagħna online. Nixtieq li nkunu nafu kif nuru l-opinjoni tagħna biex dan id-diskors ma jkunx magħluq għalina biss bejnietna, imma jekk aħna ma naqblux u xekk. Almenu ngħidu u jkollna mod ta' kif insemmu l-vuċi tagħna. Almenu dejkun ikkonkludu. Grazzi. Iwa, hemm mod, ovvjament fil-website tas segretarjat parlamentari riformi, kissibu riformi, hemm mod kif wieħed jagħmel jibgħat email, hemm anke l-formula hemmhekk, tibgħat email timla r-risposta tiegħek, tista' wkoll jekk tagħmel attachment ta' dokumenti imma li fihom tista' tagħmel dil-biċċa tax-xogħol. L-unika mod jiena s'issa li rajt kien propju dan, jiġifieri li wieħed jibgħat jidħol din is-sajt ta' riformi.gov.mt isib lill-konsultazzjoni x'hemm konsultazzjoni pubbliċi oħrajn, isib din tal-eutanasja u propju u xek jimla anki hemmhekk jibgħat dil-email hemmhekk. Jien naħseb ukoll min forsi m'għandux aċċess jew għal-email jew hekk u jixtieq jagħti l-opinjoni tiegħu jew jikteb xi ħaġa, naħseb kapaċi jisib persuni, saċerdoti, so on and so forth, niputijiet jew hekk li jistgħu jittajpjaw jew jiktbu ħalli aħna wkoll insemmu leħinna. Ma rridux inkunu fatalisti ngħidu dan kollu għal xejn le, għaliex il-kwistjoni mhijiex tant ir-reżultat se jkun, imma jien f'dal proċess, f'dal diskors, diskussjoni jien x'pożizzjonijiet nieħu. Naħseb huwa mument fejn bħala bnedmin u bħala nsara hemm bżonn li aħna insemmu leħinna mhux biex nistema' tagħna biss jew biex nirbħu aħna, imma għaliex huwa leħen favur il-bniedem. Naħseb dik hija l-informazzjoni li għandna x'hekk. Tajjeb, mela nistgħu nagħlqu semmejna ħafna lil ħutna, il-morda b'mar terminali, qegħdin tas-santwarju għażiż fejn jiġi kulħadd, allura huma bil-wifqa nitolbu 3 Ave Marijiet lil Madonna hekk ħalli tfarraġ utejn lil morda u anki l-persuni kollha li jieħdu ħsiebhom, anki jibda anki minnu fil-professjoni medika familjari.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Madonna ta' pinu saħħa tal-morda, fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-lejl it-tajjeb il-kulħadd.